ma ta' kamen, naf njaw n-nis, jem lajjat, jem mek, tajjeb, jem lajjat, jem mek, jem mintu għoddimi, jem mux jistoddu kbir, għeġuġija l-ormi, għaw n-nis, ma mux għeġuġija l-tejjek, jem mek. Jisom n-nis n-nis, ne? Naqblu? Għanura, ta' xertu kalma. Nittu l-ħelbe? Ijo. Nittu maħala xej. Nixej maħala għana. Xej, tu l-tek, li fi? Ne, ta' sabba snina mejt, jo. Jena, s-sittax. Għana. Sabba għara fajna. Sabba għara fajna? Ja, għana, minni għara fajna. Soċjetà, nista' tara persuna disabilità, jew bħala persuna hero, jew kellha niskina. Issa jien qis nieni nnifsi tan-nofs. Ngħidna hero u laqas in-niskin. Ċejja bniedem persuna normali. Ommi ħadmet ħafna miegħi. Imma kien hemm perjodu fejn ipprova żommni taħt idea. Mhux għax ma nix inġid, imma xiet tibża. U ma kenniex il-know-how. So, meħe kenni 16 u għattina maħattina jina mis-time li nbennuħu xwaħti ta' għattina jifon iċi xint fajna għanna għahna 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 Kull ċans li kolli naqbad lajut maħna u għem jien stirħajta. Ħamurni kol, ikka differenti, nintaqba nis differenti, avventura, daqqat intinif, daqqat boħra. Kont imurni ġogja, cycling kont namen sa ftit ċorilu, swimming, namen diving. Xtaqt namen windsurfing, per eżempju, maqt ma kenni ċans. Next dream, skydiving. Sajn normali, il-qali tefetaħ, il-mara Tilaqgħu l-plat dejjem, aħma kerfe. Il-mara dejjem tajtni inti ħobni l-aħma l-mota. Għattara l-nuqsa fil-mutur. Għanti għajma, għawas għajma, jħammu, għammu, pozitok. Għajna l-mutur nħobbu. Sorry. Ok, ma ta' għaxaħna n-bnidem jitkol fil-kaxxa u jibqa' jdur fil-kaxxa. Tijaw. Inti tqaddur ma' għaw ġow. Inti tdur barra minn għaw. Għadħan għadduraw, għadħan għadħan